Mhux l-ewwel darba li f'mumenti ta' staġib jew rabja inkunu se nżartu waħda jew nitkellmu baxx. Imbagħad niftakru li rridu nkunu nies jew li qegħdin maż-żgħar. U ndawru kliemna u minflok ninqdew b'xi eufemiżmu. Eufemiżmu kelma daqsxejn kbira ġejja proprjament in-nisel tagħha huwa Grik. Sewwa l-ewwel biċċa ew tfisser ħlewwa xi ħaġa tajba. Sewwa u f'femiżmu marbuta mat-taħdid. Ġifieri xi tip ta' taħdid, tip ta' kliem li jkun ħelu. Ġifieri qisek għandek il-mistura u tagħmilha daqsxejn toma ta' frawli. Ħanati eżempju sewwa biex tnaqqas daqsxejn mill-ħruxija tagħha. Pereżempju dak li jkun flok jgħid miet, sewwa peress li hija espressjoni daqsxejn qawwija, dak li jgħid ħallina jew marant il-bambin pereżempju. Ġifieri tuża kelma oħra jew espressjoni oħra biex ittaffi daqsxejn minn xi kelma jew espressjoni li tkun goffa, li tkun ħarxa, li tkun għal xi raġuni qawwija. Ħafna drabi il-kliem li jkollu l-eufemiżmu huwa jew kliem li għandu x'jaqsam mar-reliġjon. Sewwa, pereżempju biex nitkellmu fuq ix-xitan għandna ħafna eufemiżmi ngħidu dak ta' dembu twil. Sewwa biex ma semmix bismu jew tajt ta' taħt San Mikiel. Le, naf tajt tal-furkettun pereżempju. Jkollok qisu ħafna laqmijiet ħanajdilhom hekk biex ma semmiħx bismu. L-istess nagħmlu meta niġu għal-reliġjon biex ma nsemmux pereżempju l-Alla jew il-Madonna, naraw kif nagħmlu ndawru daqsxejn il-kelma, mela minflok Madonna ngħidu il-Madoffi u xekk, ġifieri il-kelma tibdilha ftit, hawnhekk ma bdilx il-kelma, ma ħriġ b'kelma differenti, bdiltilha ftit it-tarf biex naqsilha daqsxejn mill-qawwa tagħha sewwa tagħmel eufemiżmu. Jew inkella ngħidu il-lallu sewwa minflok ma ngħidu l-kelma sieħa. Jew inkella ngħidu il-lallu ballu sewwa tqabbel magħha kelma l-ballu m'għandux xejn x'jaqsam hemmhekk. Qiegħed hemmhekk biex inti l-kelma ittaffija ftit sewwa u ma tibqax vulgari, ma tibqax forsi baxxa, imma tiġi eufemistika l-kelma. Qasam ieħor huwa dak li għandu x'jaqsam mal-partijiet tal-ġisem li jkollhom xi tip ta' tabu. Ngħidu aħna il-partijiet privati, sewwa ma' tfal inħobbu nużaw ħafna eufemiżmi, sewwa pereżempju ngħidu għal tar-raġel ngħidu l-part tar-raġel ngħidu id-duda jew il-firilla, sewwa nxebħuha ma' affarijiet nużaw kliem ħelu li ħafna drabi nużaw ma' tfal. Jew inkella għal tal-mara, għal tal-bniet, nużaw affarijiet bħal il-farfett, pereżempju, jew il-karus. Tuża dal-kliem ħelu biex tevita li semmi dak il-kliem partikolari. U t-tielet kategorija hija kliem li għandu x'jaqsam mal-mart ħafna drabi. Mart jew affarijiet li joħorġu mill-ġisem, sewwa fluidi li joħorġu mill-ġisem u affarijiet oħra. Pereżempju, dak li jkun flok jgħid tagħtu puplesija, jgħid għadditu, sewwa mingħajr ma jsemmiha. U qed jagħmel eufemiżmu hekk biex ma jsemmix xi ħaġa daqsxejn kera insomma li ddejjaqna. Jew dak li jkun flok ma jsemmi il-kanċer sewwa jgħid jinnaf jgħid għandu dak, x'hekk jew jgħid hemm xi jgħidu għandu tal-moda, xillum tista' f'kull familja kulħadd jaf b'xi każ u x'hekk, allura jgħidu tal-moda jew hemm min jgħidlu għandu l-kelb, sewwa qisu xi ħaġa kattiva bħal meta ngħidu dak kelb li biex ma semmix bismu qisu l-idea jekk inti tevita li semmih tuża eufemiżmu. Bħal dak li qisu qed bedu minnek, qed biedda l-mart minnek. Għall-affarijiet ta' ġisimna nista' nagħti eżempju meta fejna fina nużaw kelma bħal pipi u koko u x'hekk qed nużaw kliem ta' tfal jirrepetu l-ħoss għandek pipi u koko u x'hekk l-istess ħoss jew ngħidu number 1 u number 2 u x'hekk biex nevitaw li nsemmu kliem daqsxejn meqjuż vulgari. Il-ħelwaj li għandna qishom tliet strateġiji ewlenin biex nagħmlu eufemiżmi, waħda minnhom hija li nużaw kelma oħra kif konna qed ngħidu ħallina flok miet. Oħra hija li nibdlu daqsxejn il-kelma, sewwa mela kif semmejna ftit ilu għedna dak li jkun flok jgħid il-Madonna jgħid il-Madoffi, sewwa jibdilha ftit. Jew flok Marija jgħid il-Marelli, hekk. Ħafna drabi nużaw iċ-ċ hawnhekk, ngħidu
il-qaħbeċ, u xek, per eżempju, jew l-alleċ. Tamel ċ biex jisek bħal kiku id-dajjef daqxejn mill-qawwa tal-kelma. U t-tielet strateġija, t-tielet mekkanizmu li nużaw, huwa li nużaw il-kelma skużi. Qabel tkun ġejja xi kelma daqsxejn qawwija. Per eżempju jgħidlek skużi ir-remetta. Sewa nafu li kelma daqsxejn qawwija li forsi ddarras il xi nies, allura qabel ngħidu skużi. Xi nies ħansitra jgħidu ilek qabel jgħidu l-kelma żibel, jgħidlek ħammur inġib skużi iż-żibel. Apparti l-eufemizmu, hemm strateġija oħra li tisejjaħ id-disfemizmu li dak li jkun jaħsibha qisu l-kontra. Ġifieri li tuża kelma daqsxejn qawwija, imma tuża b'intenzjoni taħlewha. Pereżempju, hemm lil-om u l-missieru jgħidulhom ix-xieħ u x-xieħa. Sewa issa normalment dak li jkun jieħodha bħala offiża. Imma hemmhekk qed tuża qisu bħala eufemizmu għalhekk isejjaħ disfemizmu għax inti qed tgħidilhom xieħ u xieħa imma bożza biħlewwa. U dawn hemm ħafna eżempju oħrajn bħalhom, speċjalment fit-taħdid u xek fil-Malti mitħaddet, juru aspett ieħor tal-lingwa, aspett ieħor sabiħ ħafna tal-lingwa li aħna jista' nużaw sinonimi u xek kelma oħra minflok dik li qed nużaw blan li intaffu daqsxejn mill-krwa ta' madwarna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.